L-Inġinier Joseph Caruana fil-bidu tal-karriera tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Mater iwissi li pajjiżna ma jistax ikompli jipprovdi għal ħafna aktar żmien is-servizz tas-saħħa b'xejn. Waqt intervista fuq The Sunday Times jgħid li s-servizz tas-saħħa mhuwiex sostenibbli għax pajjiżna ma jiflax ikompli jonfoq flejjes kbar mingħajr ebda limitu. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-Partit Laburista kien żvela dokument tal-Kabinett li juri l-intenzjoni tal-Gvern li jibda jimponi tariffi fuq is-servizz tas-saħħa. Dakinhar iżda l-Gvern kien ċaħad. Issa l-istess kap eżekuttiv tal-Mater qed juri li fl-opinjoni tiegħu il-Mater ma jistax ikompli jopera mingħajr ħlas. L-operat tal-isptar jiswa 500,000 euro kuljum. L-ispiża tista' tiżdied minħabba l-effett tal-iżviluppi fil-kamp tal-mediċina li jimponu bidliet fl-apparat u investiment fit-taħriġ, kif ukoll l-isfida li jġib il-fatt li n-nies qed idumu aktar jgħixu u għalhekk ikollhom bżonn aktar kura medika. Joseph Caruana jgħid li s-sitwazzjoni preżenti mhijiex waħda sostenibbli, anke minħabba pressjoni mill-Unjoni Ewropea li teżiġi livelli ta' kura ta' saħħa effiċjenti. Joseph Caruana jwissi li din il-problema teħtieġ tkun indirizzata mill-aktar fis possibbli. Jgħid li għalkemm wieħed jista' jindirizza l-problema internament billi jtejjeb l-effiċjenza, xorta jaf ma jkunx biżżejjed biex ipatti għall-ispiża meħtieġa fil-qasam tas-saħħa.